Deċiżjoni tal-Speaker f'seduta parlamentari t-tnejn felaxija tat raġun il-Gvern u warbet l-argument tal-Oppożizzjoni dwar talba li għamlet l-Oppożizzjoni flaqgħa tal-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi li kienet qed tiddiskuti l-kuntratt tal-elektrogas nhar l-erba' filgħaxija. Il-Gvern kien saħaq li l-Oppożizzjoni trid tagħmel skrivan lill-Awditur Ġenerali Charles De Guara meta dan kienet jixhed quddiem il-Kumitat Parlamentari. Dan għaliex id-Deputati tal-Oppożizzjoni Carol Aquilina u Ryan Kallus talbu lill-Awditur Ġenerali jġib informazzjoni oħra mant l-Ena Malta. Hawnhekk l-Awditur Ġenerali kien fakkar li hu ilu jmur quddiem il-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi għal 12 sena u dan il-Kumitat qatt ma ħadem kif kienet qed titlob l-Oppożizzjoni. Saħaq li t-talba tal-Oppożizzjoni ma kienx taqgħod taħt it-termini mitluba biex jinvestiga. To be honest, li nġibu karta li teżisti x'imkienu nġibuha aħna, I don't see any added value. Ġifieri mela intom skrivana tagħna. Qudiem din it-talba tal-Oppożizzjoni l-Speaker Angelo Farrugia iddeċieda li skont ordniet permanenti tal-Parlament kull informazzjoni addizzjonali tista' ssir talba liha lill-entità partikolari u mhux jitqabbad l-Awditur biex iġiba. L-Speaker fakkar li l-Kumitat Parlamentari jista' jsejħ l-uffiċjali tentità partikolari biex jidru quddiemu u jwieġbu għal kull mistoqsija li ssir. Jekk il-Kumitat jidillu li jkun meħtieġ jista' wkoll jħarrek uffiċjali jew uffiċjal tal-istess entità biex jidru quddiemu jew jidher quddiemu dal-istess kumitat u jesabixxi u jwieġbu taħġorament għal kull domanda ta' dal-kumitat. Ir-ruling huwa deċiż.